Ix-xahar ta' Lulju kien l-aktar xahar li fih rajna fatalitajiet fit-toroq ta' pajjiżna. Dan hekk kif bejn Jannar u Settembru kellna b'kollox 16-il persuna li mietu f'inċidenti ta' traffiku. L-istatistika turi li fit-tielet kwart tas-sena kien hemm 7 imwiet f'inċidenti ta' traffiku li involvew 4 irġiel u 3 nisa. Matul it-tielet kwart tal-2025 l-inċidenti ta' traffiku naqsu b'10.9% bħala total. Dan fil-waqt li inċidenti li fihom indarbu persuni żdiedu b'0.8% meta mqabbla mal-istess perjodu fl-2024. Bejn Lulju u Settembru l-akbar għadd inċidenti ta' traffiku ġew fil-jum ta' tlieta b'ammont ta' 690 każ jew 17.6% ta' total. Intant iċ-ċifri tal-NSO juru li Birkirkara reġistrat l-akbar għadd ta' inċidenti ta' traffiku b'224 każ.